Malta issa għandha diviżjoni dixxiplinata biex vittmi ta' inċidenti minn dawk ta' traffiku sa' diżastri naturali ikunu identifikati mill-iktar fis. L-għanu li l-identifikazzjoni ssir mid-Disaster Victim Identification u mhux mill-qraba. Waqt konferenza informattiva dwar dan il-Ministru Carmelo Abela spjega kif l-ewwel darba l-korpi dixxiplinati jiġifieri d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati ta' Malta, l-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati u l-Pulizija se jingħaqdu ma' entitajiet tas-saħħa u mal-Università ta' Malta sabiex f'inċidenti li jħallu l-vittmi ikunu dawk li qed jinvestigaw li joħorġu l-identità tal-persuna. Dan sar billi 36 membru tħarġu minn esperti barranin fuq aspetti ta' kull fera bħal loti tal-ewwel għajnuna u ġbir tal-kampjuni tad-demm. DVI Malta se tkun qed titmexxa mill-Ispettur Xarlo Assa li qal kif it-taħriġ inkludi proċess stabbilit mill-Interpol ta' kif dawn il-frija jistgħu jingħadu fuq il-post tal-inċident jew id-diżastru. Ħatmu ħajsir speċjalista f'ġimgħa. Għal daqstant irridu nkomplu bit-taħriġ kif ukoll follow-ups u eżerċizzi relatati ma' dan il-topic kif ukoll ma' topics oħrajn relatati ma' dan it-topic. Il-Ministru Abela konferma wkoll li tul il-Presidenza ta' Malta pajjiżna se jinnegozja l-Programm Ewropew ta' DVI fid-dawn li diżastri li jolqtu stat membru wieħed awtomatikament ikollhom impatt fuq stati oħrajn.